L-Arċiprit tal-Kolleġġjata ta' San Pawl sfida lis-Sindku tal-Belt Valletta Olaf Mackay sabiex jippreżenta u joħroġ l-evidenza li għandu sabiex waqqaf tender għal proġett tal-faċċata tal-Knisja ta' San Pawl Nawfragu. Dan kif permezz ta' sqarrija fuq Facebook, Mackay attakka lill-istess Arċiprit u l-Kapitlu Urban tal-Kolleġġjata ta' San Pawl Nawfragu insista li l-polemika li nħolqot fl-aħħar jiem hija waħda bla bażi fil-waqt li għallega li qed titmexxa b'aġendi personali. Sindku li issa ilu f'din il-kariga għal dawn l-aħħar xarejn ċaħat illi il-Kunsill Lokali waqqaf dan it-tender fuq bażi ta' diskriminazzjoni insista li għandu provi ċari illi dan it-tender kien wieħed ivvizzjat. Minnu fih, l-Arċiprit innifsu David Cilja wieġeb lill-istess Sindku u sfidaħ li qed jistenna illi hu joħroġ il-provi fil-waqt li qallu illi minkejja li għamillu lista ta' domandi l-istess Olaf Mackay għadu ma wieġeb assolutament xejn. NetNews huwa informati li l-aħħar laqgħa tal-Kunsill Lokali li saret nhar it-tlieta li għadda kellha parti minna li saret fil-magħluq tant li lanqas ġiet imxandra online fi sqarrija. Il-parroċċa qalet illi il-Kunsill Lokali immexxi minn Mackay u Mejjun, segretarju eżekuttiv, bl-ebda diskussjoni mal-kapitlu tal-kolleġġata bħala firmatarju tal-ftehim mal-Planning Authority reġa' għal darb'oħra waqqaf it-tender biex dan il-proġett ma jkunx jista' jsir. Fatt li s-Sindku prattikament saħaq illi ma tidħolx fiha l-kolleġġata għaliex ir-responsabilità tal-proċess tat-tender u l-infiq tal-fondi hija tal-Kunsill. Madankollu dan it-tender spiċċa reġa' kixef il-qasma kbira li hemm f'dan il-Kunsill tal-Labor kif l-eks-Sindku Alfred Zammit ħareġ jiddikjara illi huwa kontra din id-deċiżjoni li jerġa' jaqa' it-tender għat-tieni darba. Minnaħa tiegħu il-kapitlu tal-kolleġġjata esprima d-dispjaċir tiegħu li l-Kunsill Lokali qed jiddiskrimina mal-parruċċjani tal-Parroċċja ta' San Pawl Nawfragu b'akkaniment il qatt ma raw bħalu. Finalment, il-Kunsillieri tal-Partit Nazzjonalista qed jibqgħu kommessi li jsir il-proġett tal-faċċata tal-Knisja u fl-ebda ħin ma vvotaw biex jitwaqqa' dan it-tender.